Esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista huma skomdi jiddiskutu l-iskandlu ta' Għawdex u saħansitra qed jippretendu li l-każ li fiċ-ċentru tiegħu hemm Giovanna De Bono ma jkunx diskuss fuq l-istazzjon nazzjonali. Meta kien mistieden fuq il-programm Realtà, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Sajt ilmenta kemm il-darba mill-għażla tas-suġġett. Tiskantani meta inti tagħżel proprju dan is-suġġett biex jiġi diskuss illejla. Tul il-programm Chris Sajt għażel li attakka lil preżentatur kemm il-darba. Meta stidintni għal dal-programm Realtà b'dan is-suġġett, qed imma Realtà du jsir fuq is-Super One jew da żmien isir fuq TVM. Jien nippretendi li inti illum ma tibqax ġurnalista Super One imma tkun ġurnalist fuq ix-xandir nazzjonali. Għal Chris Sajt il-każ fejn whistleblower qed jallega li tqabbad jagħmel xogħol fil-privat u tħallas minn fondi pubbliċi fuq ordni ta' raġel tal-Ministru mhuwiex ta' interess nazzjonali. Il-bilanċ jinżamm meta tiddiskuti dak li huwa ta' interess nazzjonali. Fil-programm Chris Sajt għażel li attakka wkoll lill-pulizija li qed jinvestigaw. Ħaniftehmu Alla ħares le, jiena rapporti li dalgħodu saru shows minn ċertu uffiċjali tal-pulizija. Sajt li kontesta l-elezzjoni ġenerali fuq l-istess distrett ta' Giovanna De Bono reġa' qal li ma kienx jaf b'dan il-każ qabel der fil-gazzetta. Ara jien qabel ġie żvelat fil-każ fil-Malta Today qatt ma kelli dawn l-allegazzjonijiet.